Matul l-2008 l-Gvern ħa medja ta' 34.6% tal-pagi ta' ċittadini Maltin. Dan ifisser li l-Gvern ħa 34,60 € fuq kull 100 € li qalet f'paga kull persuna. L-ammont ta' flus li l-Gvern ġabar f'taxxi matul l-2008 kien ilaħħaq kważi 2 biljun €, żieda ta' 4.1% fuq is-sena ta' qabel. It-taxxi miġbura mill-Gvern huma ikklassifikati fi tlieta: taxxi indiretti, taxxi diretti u kontribuzzjoni soċjali. F'taxxi indiretti l-Gvern ġabar 857 miljun matul l-2008. Din il-kategorija hija magħmula prinċipalment minn taxxi tal-VAT u taxxi oħra fuq il-prodotti bħad-dazzi. Mill-kategorija tat-taxxi diretti li inkludu l-income tax u l-corporate tax inġabru 757 miljun €, żieda ta' 16 miljun € fuq is-sena ta' qabel. Min kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali inġabru 351 miljun €, żieda ta' 30 miljun € fuq is-sena ta' qabel. Fi żmien meta l-Istat qed jieħu parti sostanzjali ta' dħul finanzjarju taċ-ċittadini, wieħed jistaqsi kemm hu sodisfaċenti s-servizz li qed jingħata f'dawk li huma l-oqsma bażiċi tal-ħajja bħas-saħħa, servizzi soċjali u edukazzjoni.